Electrogas tħares il-qoddim li taħdem mal-Ene Malta biex timplementa l-bidla mill-heavy fuel oil għal gas fil-jiem li ġejjin. Hija din il-konklużjoni ta' stqarrija tal-konsorzju privat li qed jaħdem fuq il-proġett tal-impjant tal-gas f'Dellimara. Stqarrija li fiha kien spjegat b'mod mill-iktar ċar kif il-bini tal-impjant huwa proġett tal-privat u mhux tal-gvern. Electrogas fakret li hija ħadet responsabbiltà ta' dan il-proġett wara li għaddiet minn proċess kompetittiv mill-iktar ibes. Fil-fatt għas-seħħa li kien ħareġ il-gvern kienu applikaw 18 il-kumpanija. Il-proċess wassal ukoll biex Electrogas ftemet mal-Ene Malta biex tipprovdila l-gass għal numru ta' snin. Electrogas spjegat ukoll kif kull proċess tal-proġett sa issa kien suġġett għal analiżi teknika estensiva magħrufa bħala due diligence, analiżi li saret kemm il-banek u entitajiet oħra. Saret ukoll referenza għal ftehim dwar is-sigurtà tal-provvista, xi ħaġa li kienet parti mill-proċess kompetittiv u li fl-aħħar jiem kien fl-aħbarijiet. Dan il-ftehim jassigura provvista lil pajjiż filwaqt li jagħti serħan il-moħħ ukoll lill-konsorzju li qed jibni l-impjant. Dan il-ftehim intbat lill-Kummissjoni Ewropea u l-Gvern qed jistenna li jkun approvat. Bilan li l-proġett jibqa' għaddej bir-ritmu li qabad kien hemm qbil li jkun hemm bridge loan temporanja li l-Gvern għamel garanzija liha. Garanzija tfisser biss li l-Gvern għamel tajjeb mingħajr ma ħareġ ebda euro. Hawn il-konsorzju garantixxa 90 miljun euro u tal-provi li dawn il-flus qegħdin fideh. Ħallas ukoll lill-Gvern 9 miljun euro. Dawn 98.8 miljun euro juru b'mod ċar li Electrogas qatt ma kellu diffikultà jikseb il-flus għal dan il-proġett, żied jgħid il-konsorzju fl-istqarrija. Kompla jingħad li jekk kif ikun hemm l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea, il-garanzija tal-Gvern titlaq ukoll u l-proġett ikun iffinanzjat billi l-kumpanija tidħol fi ftehim mal-grupp ta' banek internazzjonali.